Laħwa de Giorgio Vince Muscat il-koħu tilfu kawza kostituzzjonali kontra l-avukat tal-Istat u l-Kommissarju tal-Pulizija dwar ksu ta' drittijiet tagħhom meta ġew arrestati u um meta saru it-tfittxijiet. U dim li mħallef ġew envela kuxkiri u ma qalu ura lura f'Diċembru tal-2017 waqt il-ħin tal-arrest fit-tinda tal-patata fil-Marsa ma ġewx murija l-mandat tal-arrest u lanqas meta saru tfittxijiet tal-Pulizija fil-proprjetajiet tagħhom diversi lokalitajiet ta f'Malta l-ħwa Alfred u George de Giorgio għet ikunu bil-tita ta' nikar għana Galizja fil wqad li rkoħu ġi kundannat 15 il-sena ħabs għana li jammetta l involvimenti u fdan l-omicidju. Fil-qortin tlaqet it-talba ta' karmelo Kamilleri mil-mosta u li wakkużat bil-ti tal-baruni Frank Sant Kassja, sabiex li stqarijiet li kien tal il-pulizija ma' jkunux inklużi fil-ġuri bħala prova. Dan peress li dakinar ma' kien xem prezentu u kol l-avukat tijow. Il-baruni kien inqatel u ddim daru fl mġar fil-1988 meta allegatament l-akkużat kien mar wara ċinta sejħ u sparatiri fra Santa Kassia. Il-kas kien ġimbat solvut mil-pulizija fil-2004. U dim li mħallef xerri herrera tqal kif ġi eżaminat l-istat ta' s mentali ta' akkużat fejn ħareċ li dan għandu IQ baxxa u li għandu jit bħala vulnerabli. Fil-konklużjoni tagħha l mħallef rat kif kamilleri huwa fil-fatt vulnerabli u ddeċidiet li l-istqarijiet għandhom jitneħħew mill-provi. Il-qorti preseduta mill-Imħallef Consuelo Sherry Herrera laqet it-talba sabiex titneħħa l-istqarija li Andrew Man John kintaq lill-Pulizija meta ġinterrogat fuq l-akkużi li qatel l elenor norman John Walker fl-2016 dan għaliex ma kellux rappreżentanza ta' avukat waqt li kien qed jagħti din l li hu kellu dritt talija. U għakin kellem avukat qabel ġi interrogat izda mux waqt li kien mitkellem mill-pulizija l efrat kif l-istqarrijat jo tista t-kriminaħ fċi proċeduri tal-orti. Il-qorti tal-appell bidlet is sentenza ta' Alexia Cross ta' 42 sena fuq frodi u bekk issa mux set bat li t-snin ħabs. Il-mara kienet ammettit li ħadet 71.000 euro li l-raġel li kienet miħu u li falsifikat ċifiren biex tiġbidlu il-flus mil-bank. U dem li mħallef Giovanni Grishti, Cross għalet li jakkoperat ma' mal pulizija fil waqt li ammettit mal l u bekk għanda tinata sentenza mux ta' ħabs. Għawne kint għalu koll li set parti mill-ammont li serqet. Lim il li mħallef ik li l-mara t-reforma ruħa li għan bil-miktub li l-vitma se jkunet juhu l-flus l-ura kull-xar u l akkużata se tapplika għal-perol, għalek i-għanatat sentenza sospiza fl-imkien ma' ajnuna. Kenit duru ta' 43 sena min Nigerian heles min kull kuza ta' traffikar ta' droga wara ġuri. Fenġi deċis u kolli xida ewlenija se akkużati akkuzati bxida falza. Il-raġer ġi arrestat fġunju tal-2010 f'Bandli meta me tal-taqa ma pulizija pajzan li ta' parsi kien imesġi droga. Dan wara li zazuh kien ikkopera mal l-pulizija me tan bi droga u kien tal-isem tan Nigerian. Il-zazuh imbat kien għalli xed falz. Il-ġurati futaw seba kontra u Il-ħtija tal-Niġerjan.